In-nisa fil-kostruzzjoni għandhom bosta opportunitajiet dan ħareġ waqt seminar li ġie organizzat mill-Kamra Maltija tal-Ammaniġġjar fil-Kostruzzjoni l-MCCM. Il-President ta' din il-Kamra Jesmond Ketkuti tkellem ma' One News dwar kif l-opportunitajiet għan-nisa f'dan il-qasam huma bosta. Iskop hija li aħna Malta nafu li fejn jidħol is-settur ta' kostruzzjoni, ħafna minn nisa, il-female sort of, jirrataw jgħidu minn ħadħol fis-settur ta' kostruzzjoni, però tinkun jew perita jew inġiniera mill-lat professjonist. Ma jafux li hemm setturi oħra fis-settur ta' kostruzzjoni li jistgħu xorta jidħlu fihom. U l-iskop ta' din l-event hija li aħna nuru, li aħna ngħidu il-life cycle kollha ta' proġett, li hija l-ħajja ta' proġett. Ketkuti qal li dan is-settur jinkludi firxa wiesa ta' ħaddiema minn dawk li jbjaw il-proprjetà għal dawk fil-bank u anke oħrajn li jaħdmu fuq il-post tal-kostruzzjoni nnifsu. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll fost l-oħrajn il-Ministru responsabbli mill-ippjanar Stefan Srinzot Soppardi.